qatt nistress ruħi fit-traffic għax jiena wieħed minn dawk in-nies Karl illi meta m'għandix kontroll tas-sitwazzjoni, jekk pereżempju maqbut u m'għandix option oħra, nibda nitnervess. Sewa. U x'tagħmel dak in-nervi? Nipprova nagħmel il-box breathing. Nipprova tagħmel il-box breathing? Tagħmel box breathing? Fit-traffic xi tagħmel? Nitgħallem xi ħaġa, nisma' xi ħaġa, imma li kont se ngħid huwa box breathing aħna wkoll meta nkunu fit-traffic. Għalhekk u l-punt tiegħi huwa dan illi jekk inti sakemm hemmx raġuni vera valida qed toqgħod wassal it-tfal tiegħek l-iskola meta taf illi jista' jmorru bil-vani wassalhom ħadd ieħor. Mhux stress żejjed li ta' kuljum inti toqgħod fit-traffic bil-fors? Opinjoni. Del tal-box breathing. Mhux li tkun fit-traffic jisimgħek il-Ministru jgħidlek ara idea tajba din. Inti ħpari parti mis-soluzzjoni. Telefonata. Ejma. Il-self il-Ministru għarru. Kemm uħħelu. Da Matteo Suko. Waslu ilu di żgur il-Ministru. Nibdew nġibu